587 huwa dan in-numru ta' buffi li attendew taw l-appoġġ tagħhom għal mixja parata li ttellet minn San Ġiljan sa taslima minn Dr. Clown. Din il-mixja saret fl-isfond biex jitqajjem aktar għarfien fuq tfal li sfortunatament ikollhom iqattu sija twal u anke ġranet l-isptar minħabba l-mart. Sostna dan ma' One News il-President ta' Dr. Clown. Today we have invited the children of Malta, all schools and scouts and so, to show their solidarity with the children in hospital. They are the fortunate ones who can enjoy the sun and the good life of school, and some are less fortunate than them. That's why they had all the placards and stuff like that. Kenna l-opportunità li nitkellmu ma' bosta clown doctors dwar l-esperjenza tagħhom, esperjenza li l-koll fissru kemm ittihom sodisfazzjon. Esperjenza riċenti li kelli jiena ta' kemm vera tfal li jibqgħu jożżuha din l-esperjenza li intuhom hija kont viżit ġo skola partikolari awareness fuq Dr. Clown u tifel mal-Irani ġi jiġri fuqi u vera feraħ u vera fraħt miegħu jiena. U sens ta' sodisfazzjon kbir ġifieri dak il-moment. Naħseb noħolqu ġid kbir għax anki llum rajna xi tfal li kienu pazjenti l-isptar ġew fuqna qalu intom kontu waħda mill-highlights tagħna ikunu għaddej miż-żmien ikraħu li tmur għal ftit minuti tferraħhom għalihom hija imprezzabbli. Min-naħa tagħha Dr. Ospin qalet l-istudju internazzjonali li sar jgħid li servizz bħalma jagħtu l-volontiri ta' Dr. Clown huwa wieħed li jgħin it-tfal jinsew dak il-ħin ta' tbatija u jgħin ukoll mentalment biex ifiqu aktar malajr. Hemm studju vera li jgħidu li l-fejqan jiżdied b'ċertu persentaġġ. Dik waħda. U iktar minn dik li żgur aħna nesperjenzaw hija li t-tfal jibqgħu jsemmu l-esperjenza li jkollhom magħna. U jibqgħu jsemmuha, ġifieri għal volja forsi nagħmlu minn 5 sa 15-il minuta magħhom biss, jibqgħu jsemmu dik l-esperjenza l-inqas il-feedback mill-ġenituri dejjem hekk tkun.